Il-Partit Nazzjonalista tilef il-ment ieħor li ressa u stess quddiem l-Awtorità tax-Xandir b'dan brabta ma' rapportaġġ mill-Istazzjon Nazzjonali dwar il-kwistjoni tat-torijiet f'Għawdex wara l-Kap Nazzjonalista Alex Borg għal f'intervista mas-sit whoswho.mt li dawn jistgħu jinbnew abbażi ta' skyline policy li jridu. U taħseb li f'Għawdex għandu jkun hemm postijiet fejn għandu jkun hemm it-torrijiet? Ma tistax tiġġeneralizza. Għalhekk qed ngħidlek ġieli ma tistax tgħid Għawdex in ġenerali, għandek areas fejn jista' jkun hemm abbażi ta' din is-skyline policy kieku. Biex imbagħad 4 jiem wara anke minħabba pressjoni interna u dik minn figuri ewlenin fil-qasam ambjentali, il-Kap Nazzjonalista spiċċa dar dawra tont u biddel il-pożizzjoni tiegħu. Din il-kwistjoni tandejqet lil Partit Nazzjonalista li bl-istess stil tal-passat ħadha qatta bla ħabel kontra il-PPS tal-li rapporta din il-kwistjoni fuq l-aħbarijiet tat-TVM. Dan minkejja Alex Borg isostni li l-Partit Nazzjonalista qed jipprattika politika ġdida differenti minn dawk ta' qablu. Madankollu wara li qis il-fatti kollha, anke dak kollu li ġie rapportat u saħansitra ġie organizzat smigħ l-Awtorità tax-Xandir ma leqgħetx l-ilmenti tal-Partit Nazzjonalista. Dan hekk kif il-Bord tal-Awtorità innota li rapportaġġ minn TVM kien fidil lejn il-fatti.